kulħadd flimkien kantaw ħajrna tula la għal-ġnien ja madwarna u ħejja d-dinja għalija fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. L-om tagħna Marija f'da s-santwarju ta' Pinu reġgħet ġabritna dal-għodu, kulħadd bil-ġrajja tiegħu, bl-istorja tiegħu l-10 minn 15. Insellem lilek li qiegħed issegwina permezz tal-UTV, lilkom eżies emigranti tagħna, lilkom tal-qrib u lilkom tal-bogħod, lilkom li forsi tajtu qalbkom minn Alla. Dil-qudiesa ħaturina kemm Alla ma qatax qalbu minna. Ħuti nagħtu bidu għal din il-qudiesa li fiha se nitolbu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija Sultana tal-Paċi. Nagħtu bidu billi nitolbu maħfra min-nuqqasijiet tagħna, mill-ħtijiet tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijiet. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għenin, billi ħallejt id-dmirijieti, ħtija tiegħi
ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tan. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u wassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Marija, Nazzareno u l-mejtin tal-familja mifsud. Nitolbu. U Alla permezz tal-iben il-waħdini tiegħek rittati slimu paċi l-bnedmin kollha. Bl-interċessjoni tal-Verġini Marija għatina l-għeda u l-paċi illum fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem maqudin flimkien bl-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħoseja. Iżrael dilja kollha frijej, tagħmel ħafna frott, aktar ma kellu frott, aktar bena altari, aktar ma kienet tagħti l-art, aktar sebbaħ il-pliri tiegħu. Qalbhom mifruda fi anfisha u issa jkollhom ipattu u Alla li se jiksrilhom l-altari u jfarkilhom il-pliri sagri tagħhom. Għax issa huma jgħidu m'hemmx sultan għalina, aħna ma nibżgħux mill-mulej. X'jista' jagħmlilna s-sultan? Intemmet Samarija, is-sultan tagħha bħall-laqxa fiċ l-ilma. Jiġġarfu s-santwarji fuq l-għoljiet tal-ħażen, id-dnub ta' Iżrael, xewk u l-liq għad jinbet fuq l-altari tagħhom. Għad jgħidu lill-muntanji, għattuna u lill-għoljiet, ordmuna. Iżżiraw għalikom il-ġustizzja u taħżdu il-frott ta' tjieba. Qasqu l-art mistrieħa għax wasal żmien li tfittxu il-mulej sakemm jiġi u jibgħat ix-xita tas-sewwa fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Għannulu u doqqulu xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ħabirku biex tarfu il-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Inqumu għal-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Izrael il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh 12 il-disċiplu tiegħu tawhom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel xmun jgħidulu Pietru, ħoh Indri u Ġagbu ta' Zebedew u ħoh Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad itradih. Lil dawn it-12 Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani, titħlux belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Izrael. Intom sejrin xandru u għejdu li s-saltna tas-smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U Alla li jsejjaħ il-bniedem jilqa' din is-sejħa li Alla jagħmillu. Xi ħaġa li tolqotni ħafna kif Ġesu iħabbat fuq il-bib ta' qalbna, jiġifieri isejħilna kuljum. U fid-diversi ċirkustanzi li nkunu qed ngħixu. Biċċa ta' ferħ u biċċa ta' niket, u lill-Alla tgħidlu imma inti xi trid tgħidli b'dan li jiena għaddej minnu, b'dan li aħna bħala familja jew bħala knisja, pajjiż jew dinja għaddejjin minnu. Xi trid tgħidilna? Il-kelma t'Alla tkellimna bil-qawwi illum. Alla isejjaħ. Qed naraw f'Ġesu isejjaħ l-12 u jsemmihom bisimhom. Jaf iċ-kejknin u jaf il-kbar, jaf x'jisimna, jaf nix għaddejna, jaf nix se ngħaddu. Il-ġrajja tiegħu, Alla qed isejjaħlek bismek. U mbagħad wara li jsejħilna kif għamel dalgħodu ġabarna hawnhekk, jibgħatna kulħadd fuq il-lant tal-ħajja tiegħu, tax-xogħol tiegħu. Dawk huma l-appostli. Il-kelma apostlu tfisser mibgħut, mhux ta' bxejn fl-aħħar tal-quddiesa. Is-saċerdot jgħid morru, għandkom il-paċi ta' Kristu, morru wasluha il-paċi. U l-aħħar sentenzija qawwija ħafna fil-Vanġelu tal-lum jgħid hekk: taqbdux triq il-pagani u titħlux f'belt is-Sammaritani. Il-profeta Ożeja jagħmel eku ta' dawn il-kelmiet. Meta lin-nies jgħidilhom lill-Alla nsejtuh, lill-Alla warrabtuh, araw x'qed jiġri. Ħarsu l-altari tagħkom, jiġifieri ħarsu lejn il-valuri marbuta ma' Alla. Ħarsu ftit lejn il-vojt, ta' dak li tiżra u mbagħad tipprova taħsad, għax dak li tiżra taħsad. U jkompli jgħid: morru fitxu n-naġa l-mitlufa fid-dar ta' Iżrael. U intom sejrin xandru u għejdu s-saltna ta' smewiet waslet, is-santwarju ta' Pinu għandu minn din il-missjoni. F'din ir-roqa spazju ħafna nies jiġu għas-serħan u l-fejqan. Lil-Karmli Grima u lil-Franġisk Portelli, il-Madonna minn dan il-post, anzi mill-kappella, tatom żewġ messaġġi importanti biex ma naqbdux triq il-pagani, biex ma nibnux fuq il-vojt. U l-profeta jgħidilna intom insejtuh lill-Alla. Xtejt il-Madonna?
Intom mhux biss insejtu li għad tridu tmutu, imma nsejtu li għad tridu tgħixu wara l-mewt. Ejdu 3 Ave Marijiet għaltilha l-Karm Nigrima, għax il-ġisem tiegħi ma baqax mitfun imsakkar magħluq ġol qabar. Marija ġiet imtella s-sema fir-ruħ u l-ġisem għax Ġesu ma baqax taħt il-mewt. U min imiss ma' Ġesu bħalma kienet Marija jgħix, imma n-nistana m'għadhomx jemmnu. X'importa? Laħan kull-ewwel u laqqas l-aħħar. Minn dal-kwadru mill-qabar vojt tal-Madonna li hemm taħt riġlejja qed tgħidilna il-mewt mhix l-aħħar kelma. U mbagħad il-Franġisk x'qaltlu. Franġisk li d-darba li ġejja nkun nista' ngħidilkom kemm kien iqim lill-Madonna bħala l-mara moħbija umli. Mbagħad ngħidilkom bil-fatti kif tkellemu u kif kien jagħmel ċerti affarijiet biex jurina iċ-ċokon ta' Marija li ma ħamel ħwejjeġ kbar. Dan Franġisk Portelli kellu profezija kbira ħanqedna l-leħen li jsejjaħ. Għax jekk il-Madonna qaltlu ejt in-nies ikunu devoti tal-pjaga l-moħbija. Tinsewx dan li ma tantx nafuh, il-Madonna kelmitu 6 darbiet tal-inqas hekk jgħid fix-xhieda tiegħu. 6 darbiet kien joqgħod qrib Karm Nigrima, in-naħa tal-Fgura, aħna u deħlin l-Arb. U kellu raġun. Għaliex hawnhekk isir ħafna fejqan. Ejja nitkellmu mill-mirakli tal-qalb fl-intern. Dawk li jsiru fis-skiet. Għax jekk bniedem wieħed jersaq għal qrar, jinżel arkub teħ quddiem Alla u jgħidlu fejjaqni, aħfirli, ħalli qalbi ssib is-serħan. Dak il-ħin ikun hemm ferħ kbir fil-ġenna. U l-Madonna dan għadha tagħmlu llum permezz ta' Karm Nigrima u Franġisk Portelli. Mhux ta' bxejn il-Vanġelu qal batom 2 biex flimkien nagħtu xhieda ta' din l-imħabba. Madonna ta' Pino. Grazzi ta' kull ma tagħmel għax inti Alla. Inti l-kreatura sabiħa tal-Missier. Inti l-arusa tal-Ispirtu Santu. Nitolbuk illum libbisna bit-tama ħinja ta' dak il-messaġġ li joħroġ minn dal-post ta' għażiż. Iva, il-Madonna qed tgħidilna f'Karm Nigrima l-imħabba ma tmutx. Allu mħabba, Alla ma jmutx, u min imisma din l-imħabba ma jmut qatt. Kompli jgħidilna permezz ta' Franġisk Portelli li iva, Alla tiegħi jikbar mill-ġerħa ta' dnub, Alla tiegħi jikbar mix-xitan u x-xibka tiegħu, Alla tiegħi ikbar mill-mewt li hemm tistennini. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Ejju issa nitolbu l-Ispirtu Santu. Ejja Spirtu Qaddis imla il-qalb tal-Papa Ljun fil-Ministeru tiegħu għal paċi. Il-messaġġi eżies li qed jgħaddilna bħajtu iktar milli b'kelmtu. Talba speċjali għall-isqof tagħna Anton. Tolbu għad-djakni, is-seminaristi, l-katekisti. Dak kollha li għandhom l-anniversarju fi żwieġ, il-birthday, l-anniversarju fl-ordinazzjoni saċerdotali. Nitolbu għal konfessuri li jiġu hawnhekk u jħabbu il-bniedem ma' Alla. Grazzi Madonna li għadek tiġbed lejk il-midneb. Nitolbu. Tolbu għal dan il-missjonarju li aħna se nitolbu għalih u min jista' jgħinu kunu ġien minn pajjiżi fi bżonn. Tolbu għal dan il-missjonarju u għal tant familja u ċejn u Maltin
li jgħinu seminarista biex isir qassejs kemm Għawdex, kemm Malta u kemm fil-missjoni. Nitolbu ismana. Il-marit hekk naf b'xi trabi żgħar dik it-tifla nieqsa mismieħ li se tagħmel l-operazzjoni. Dawk il-familji li jixtiequ wilt tarbija. Dawk li ġew hawnhekk tapinu ma qalewx il-grazzja. Dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, nitolbu ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek, int fejn int u int min int. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-qadal, il-ħobs, il-qadi l-ġurnata, ferħ u tbati. Aħna x'nistgħu, aħna m'għandna xejn, għawdu x-xejn tagħna u kollox hu lejk. L-offerta tiegħek, l-offerta Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Aħna nagħtu ġieħ lill-Verġni Marija s-Sultana tal-Paċi, nofrulek sagrifiċċju ta' tpattija għal dnubietna u nitolbuk fil-ħnina tiegħek għati id-don tal-għaqda u tasliem lill-familji tagħna kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġik għas-salvazzjoni tagħna li dejjem irroddulek ħaj. Nollu bit-tifħir il-kobor tiegħek f'dik ċelebrazzjoni tal-Verġni mbierka is-Sultana tal-Paċi. Għaddejja umli li laqet it-tħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel. Nislet fil-ġuf safi tagħha l-Prinċep Taslim, Ġesu Kristu Sidna. Din hija l-omm li frabta marrida talla waqfet ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-dem tiegħu ġab islim lil ħolqien kollu. Din hija d-dixxiplu ta' Kristu li talmet ħobb isliem u minħabba b'qalb waħda fit-talb mal-Apostli fiċ-ċenaklu talbet għall-miġja tal-Ispirtu Santu imwiet minn missier. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna. Qaddis tas-sew int mulej l-intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati għal-ħobs radd il-ħaj qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom
Ekku kol wara lik laħal kalċi, reġa raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru, inxandru, nistennew. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajja. Intoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna. Nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa l-jum l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-erwieq ta' Marija Nazzarenu u l-familjari mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamil li kifuma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, ekku kol f'ibnek u bħal ibnek li jirċuxtaw għal ħajja. Ftakar u kol f'kutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Hen għalina l-kol nitolbu għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' San Giuseppe mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infakru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj, nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ħobżna, aħfrilna, bħalma nafru. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom sliem, natikom slim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, ħati jaslimu laqda li trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem, paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu l-paċi il-xulxin. Nejdu fl-imkien ħaruf talla ħenna ħaruf talla dinja ħenna ħaruf talla dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li neħħidnu bitta dinja ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf.
Intlena daw itama awil misli tabernaklu kulhi aħna nsibu oxfer inħossu f'qalbna kull darba li nżuru ħalli nanibqgħu ħantu kull ħajru intlena dawn it-tama ilax għawil mistri intlena dawn it-tama ilax għawil mistri. Ix-xahar ta' Lulju jiġbidna lejn id-devozzjoni tad-demm għażiż ta' Ġesu. Ilma tal-kustat ta' Kristu naddafni. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Demm ta' Kristu aħsilni. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu, għatina mulej l-Ispirtu ta' mħabba bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna f'dit tifkira tal-Verġni Mqadsa Marija Sultana tal-Paċi infittxu li nġibu l-qudiem fostna dak is-sliem li ħallilna Ġesu Kristu li jgħix risaltana għal dejjem ta' dejjem. Min minkom jixtieq jgħin il-missjoni f'dan il-missjonarju huwa mitlub ġentilment mod ġenerus jidħol fis-sagristija u jgħin kif jista' jew jitlob it-talb permezz ta' dan il-missjonarju. Aħna se nidħlu fil-kappella kif nagħmlu kull nhar Terba għal min minkom jixtieq jidħol jew għandu xi talba, ringrazzjament jew grazzja partikolari. U tliet avemarijiet għalikom il-kol. Ejjew nitolbu għal xulxin. Għax irridu nuru rispett u l-maħabba lejn xulxin. U hawnhekk hawn min għandu bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Tliet avemarijiet kif talbet il-Madonna l-Karmela Grima għadu-nur ta' dawk it-tliet ijiem li l-ġisem tagħha dan mitfun fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nejdula fl-imkien, Madonna Tapin, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu. Lilek, o Alla. Imalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Jekk inħarsu lejn ġbir, qalbna fer, qalbna titejn, għaliex minna ħirġadija, titfakkarni f'dik tal-ġenn. Slima lik Marija bil-grazzja l-mulejnijek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, ħaresni, aħna ulienek bitibbi, isserv qalbna lejn Ġesu sin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qabel nirċievu l-barka ta' Alla,
Ek bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino nfakkarkom, ek kejdu l-nies biex l-lejla jġibu l-kuruna tar-Rożarju u ninġabru fl-ġlejn il-Madonna fis-6 eskwart. Bat il-saċerdot jinżel iberikna, jagħmel il-barka eukaristika fuq il-morda, fuq kull wieħed u waħda minna. Il-mulej ma'kom. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, ibirak il-mulej lilkom u l-eżistakom, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen.